Godfrey Leon Ganado, l-esponent ewlieni tal-establishment nazzjonalista li għadu jikkontrolla l-partit ta' Bernard Gregg, reġa' rrikorra għall attakki dispreċattivi lejn rappreżentanti tal-Partit Laburista. Din id-darba kien permezz ta' kumment fuq Facebook taħt ritratt tal-Prim Ministru Robert Abela u l-predeċessur tiegħu Joseph Muscat li uża Robert Aquilina, il-President tal-Qadda Repubblika u hu d-deputat ewlieni ieħor tal-establishment Carol Aquilina. Kien dan ir-ritratt li għal din ir-reazzjoni mill-aktar negattiva mill-Leon Ganado fejn irrikorra għas-soltu mibeda li huma rufalija u insinwa li skontu Abela u Muscat bil-familji tagħhom kollox għandhom jintifnu ġewwa fosta tad-dem il-jinten. Aw kien pront irrispondi Edward de Bono, ukoll mill-Establishment Nazzjonalista u avukat ta' Bernard Gregg u tal-Partit Nazzjonalista li fl-aħħar jiem għal ġrid intern wara gidba li jagħmel kontra l-eks deputat Franco de Bono fuq ir-radju tal-Knisja. Fuq Facebook, Edward de Bono wieġbu li kien inqiebes fi kliemu. Iżda anke hawn l-insulti ta' Leon Ganado ma wafqux. Fil-fatt, reġa' wieġeb u rrefera għall-Prim Ministru u l-eks Prim Ministru bħala żibel. Quddiem dawn il-kummenti dispreċattivi, il-kandidat għall-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Laburista, Daniel Attard, permezz tal-avukat tiegħu Ismail Bsajla, fetaħ kwerela kontra l-istess Leon Ganado. U talab lill kummissarju tal-Pulizija biex jinvestiga u jieħu l-passi neċessarji quddiem il-qrati għal dan il-klim ta' mibeda. Dr. Attard spjega li hu disponibbli jiltaqa' mal-Kummissarju tal-Pulizija biex jaqsam l-evidenza li għandu miegħu li juru li l-kummenti bħal dawn jikkonsistu f'reat serjissimu. Fit-wara li tella l-kummenti tiegħu, Leon Ganado editja l-messaġġ f'tentattiv biex jipprova jaħbi l-fatt li juża dan il-kliem. Kif inhu magħruf sew, din ma kienx ewwel darba li Leon Ganado infex f'attakki ta' tajjir intis biex joħloq mibeda jew jaqdu l-iskopijiet tal-Establishment Nazzjonalista kontra persuni li ma jaqblux miegħu. F'sentenza tal-qorti, Leon Ganado kien inżamm responsabbli ta' kliem dispreċattiv u malafamanti fil-konfront ta' Rosien Kutajjar, waqt li bħal esponenti oħra tal-establishment spiss irrefera għall-laburisti bħala ħamalli. 3 snin ilu kienu wkoll fil-ġrieda kontra l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija li mhuwiex parti mill-fazzjoni tal-establishment qabel dan tqaċċat minn postu biex minfloku poġġa Bernard Gregg.